Ġie iffirmat it-tieni ftehim kollettiv għall-uffiċjali korrettivi li se jfisser żieda fis-salarju ta' mill-inqas 5,000 euro fis-sena b'investiment fil-ħaddiema ta' madwar 33 miljun fuq 5 snin. Minn barra titjib fis-salarju l-uffiċjali se jkunu qed igawdu minn żieda sostanzjali fl-active duty allowance kif ukoll fix-shift allowance. Stqarrija mill-Ministeru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol qalet li kienet proprju din l-amministrazzjoni li għall-ewwel darba ta' tidrit lil dawn il-ħaddiema biex jissieħbu f'union u jinnegozjaw ftehim kollettiv bl-ewwel wieħed jiġi ffirmat fl-2021. Permezz dan il-ftehim kompla jissaħħaħ il-kumpens finanzjarju ġust għas-sigħat maħduma wara l-40 siegħa xogħol fil-ġimgħa. Dan kif qabel din l-amministrazzjoni uffiċjal korrettiv kien obbligat jaħdem 46 siegħa mingħajr ma jingħata kumpens għas-6 sigħat żejda li kien jaħdem. Dan it-tieni ftehim issa se jbiddel dan il-kumpens f'overtime u għalhekk għalih il-ħaddiem se jibda jitħallas bil-prinċipju tas-siegħa u nofs. Flimkien ma' dan il-ftehim ġie wkoll iffirmata l-ewwel darba ftehim għall-ħaddiema amministrattivi tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi li qed isaħħaħ id-drittijiet u l-kundizzjonijiet ta' madwar 20 ħaddiem ieħor b'investiment li jaqbes il-miljun euro fuq 5 snin. Il-Ministru responsabbli Bajrin Kamilleri tenna kif dawn il-ħaddiema u oħrajn kienu strumentali biex issir bidla totali fil-ħabs fl-aħħar snin. Għalhekk qed ikompli jsir investiment fihom u jingħataw il-fiduċja ħalli jkomplu bil-ħidma u jtejbu is-servizz tagħhom. Dan huwa l-aħjar mod sabiex inkomplu f'din it-triq eċċellenti li qbadna fej bdinna b'mod totali il-ħabs anka bis-saħħa ta' dawn il-ħaddiema. Kommessi li bħala gvern u anke bħala Ministeru bl-istess mod kif iffirmajna 18 ftehim kollettiv fl-aħħar snin se inkomplu nagħmlu hekk għaliex verament nemmnu fil-ħaddiema u fid-drittijiet tagħhom. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja għalli dawn il-ftehimiet huma parti mir-rivoluzzjoni industrijali li saret fil-korpi dixxiplinati biex il-ħaddiema jimxu l qudiem fil-kundizzjonijiet. Din hija parti mir-rivoluzzjoni industrijali li saret fil-korpi dixxiplinati minn meta ngħataw id-dritt li jistgħu jissieħbu ġewwa union u l-Workers Union permezz tat-taqsima tad-dixxiplinati u uffiċjali tas-sigurtà ħadmet bisħieħ biex kull il-ħaddiema jimxu l qudiem